Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum sejrin namlu il-Qoddisa tal-Madonna fjum is-Sibt. Imbirka inti Verġni Marija minn Alla jeloli fuq in-nisa kollha tal-art għax huwa kabbarlek ismek hekk li l-bnedmin qatt ma jieqfu jifaħruk. Ħuti jejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq narblu ftit il-kuxjenza tagħna u nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħnina. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħnina. Inti l-ħajja tagħna mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu il-Quddisja b'suffraġġju tal-mejtin Joseph u Rose Quattromani. Aħna u nagħtu ġieħ lill-Verġni Mqazza Marija fit-tifkira glorjuża tagħha għamel mulej li bit-talb tagħha għalina. Aħna wkoll istħejna nieħdu mill-milja tal-grazzja tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostol Korintin. Ħuti minni u minn Apollo intom xi tagħlmu xi ġifieri, mhux iktar milli hemm miktub, ħalli ħadd minnkom ma jintefa' wieħed kontra l-ieħor. Int minnu li għażlek? X'għandek li ma ngħatalekx? U jekk ingħatalek, il-għala tiftaħar bħalli kieku ma jingħatalek xejn. Intom ġa mxebbejn, intom ġa staritu, issaltnu mingħajrna. Jalla issaltnu ħansaltnu aħna wkoll magħkom. Jien naħseb li lilna l-Apostli Alla xeħitna għall-aħħar wara kulħadd bħalli kieku telaqna għall-mewt, assirna spettaklu għad-dinja għall-anġli u għall-bnedmin. Aħna boroħ minħabba fi Kristu, intom għaqlin fi Kristu. Aħna dajfa u intom qawwija. Intom nies tal-ġieħ, aħna bla ġieħ. Sa issa stess, aħna bil-ġuħ u bil-għaġġ, bil-kemm imlibsa, imsawta u bla dar. Ninkeddu u naħdmu bidejna stess. Iżebilħuna u nbirku, jaħruna u nistabru. Jgħidu fuqna u nwieġbu bil-ħlewwa, sirna qisna il-knis tad-dinja, ir-rimej ta' kulħadd sal-lum. Minix nikteb dan biex inħamrilkom wiċċkom, imma biex inwiddibkom bħal uliedi eżiż, għax hekk għandkom bl-eluf għalliema fi Kristu, ma għandkomx ħafna missirijiet, għax jiena hu li bl-Evanġelju li stiltkom fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien, rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu. Rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa. Ngħidu, rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu. Jaqtalhom xewqathom lil dawk li jibżgħu minnu, jisma' l-għajta tagħhom u salvahom. Iħares il-mulej li ħbiebu kollha, imma li ħżiena jeqridhom. Ngħidu, rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu. Tifħir il-mulej ixandar fommi u jbierek kulħadd li sem qaddis tiegħu għal dejjem ta' dejjem. Ngħidu, rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Jiena u it-triq,
il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Ġara li darba jissib Ġesu kien għaddej minn għalqa miżruha u d-dixxipli tiegħu bdew jaqtaw iż-żbul, ifarkuh bidejhom u jikluh. Xi wħud mill-Fariżej qalulhom dan kif qegħdin tagħmlu dak li ma jiswix nhar ta' Sibt. Qabel Ġesu weġibhom. Anqas dan ma qrajtu x'għamel David meta ħadu l-ġuħu u dawk li kienu miegħu. Ma qrajtux kif daħal fid-dar ta' Alla li ħa l-ħobs tal-preżenza ta' quddiem il-mulej u kien minnu u tal-il dawk li kienu miegħu. Madankollu ħadd ma kien jista' jiekol minnu ħlief il-qassiż biss. U qalilhom Ġesu bin il-bniedem huwa sit is-Sibt ukoll. Il-kelma tal-mulej. Namlu sib qasir fuq il-Vanġelu. Eżis il-Fariżej dejjem kienu moħħhom f'Ġesu. Għalfejn? Biex jonsbuh f'xi kelma ħalli jkollhom fuq ix-xixluh. Imma ma Ġesu ma kienu jagħmlu xejn. Għal Ġesu kien jgħidulhom sentenza u kien jgħalqilhom ħalqhom u ma jitkellmux iktar. Imma dejjem jippruvaw isibu xi jaqqux il-Fariżej f'dak kollu li jagħmel Ġesu. U allura dejjem ridu iwaqqgħuh għaż-żuffjett lil Ġesu. Imma t-tweġiba jagħtilhom Ġesu u tkompli turi kif li mħabbija il-milja tal-liġi. Jiġifieri meta s-Sultan David u sħabu kienu bil-ġuħ ħadd ma waqqafu ma volju kien is-Sibt. La tkun bil-ġuħ trid tiekol. U fil-fatt kielu l-ħobs offrut lill-Alla. U allura il-ħtieġa tmur lil-in mill-liġija u id-drawa, imma il-Fariżej ara tagħmel xi ħaġa nhar ta' Sibt għax tkun għamilt ħaġa serja. Imma l-Ġesu daw l-affarijiet mhux ma kienx jagħti każ, imma l-Fariżej kienu jsibu dawn it-tentu fiż-żgħar. Imbagħad dak li huma kmandamenti tal-Alla kienu jwarbuhom ma jagħtux każhom. U allura importanti ħafna li aħna irrid nagħtu każ ta' kollox u kollox nagħmlu sewwa. Il-bambin mar jagħtina l-10 kmandamenti, la iżjed u lanqas inqas, u importanti bħala insara nippruvaw nagħmlu ħilitna biex kemm jista' jkun impoġġuhom fil-prattika. Issa l-kmandamenti mhux qegħdin hemmhekk biex lilna joħonquna, anzi biex jagħmlulna l-ġid. Għax jaf il-mulej Ġesu minn xiex nistgħu ngħaddu u kemm jista' jkollna inkwiet. Jiġifieri importanti ħafna illi dawn il-kmandamenti ta' Alla imexxuna u nafu xi jrid Alla minna. Jiġifieri ir-riżultat jew il-karta tal-eżami nafuha meta nidru quddiemu għax dak li qalilna fuq il-kmandamenti ta' Alla se jkun l-eżami. U allura importanti mill-aħjar li nistgħu nagħmlu ħilitna biex kemm jista' jkun it-tagħlim li Alla mar jagħtina impoġġuh fil-prattika u min se jgawdi sa ngawdi jien u sa tgawdi int. U għalhekk dan li nitolbuh lil Alla minn dolodu mulej Alla missier. Ħarisni mit-tnassis kollu tax-xitan. Ix-xitan għadu ħaj u x-xitan qiegħed hemm. Giddib, brekkun u missier il-gidba. Hekk kien isejjaħlu San Ġorġ Preka. Jiġifieri m'hemmx
argumenti miegħu meta inti tittendi ta' marajr għax jista' tant makakku brekkun li jista' jisir inna ir-ruħ tagħna. Imma ma nħalluhx aħna. Importanti ħafna nitolbu mulej Ġesu biex iħarisna mit-tnassis tiegħu. Ħalli dak kollu li nagħmluh tajjeb għall glorja tiegħu u għall ġid tagħna. Bil-wieqfa. Inresqu quddiem il-mulej it-talbiet tagħna l-Knisja u għad-dinja, ċert li Alla jagħtina anke dak li aħna m'għandniex ħila nitolbuh għalhekk ngħidulu fik mulej inqedu it-tama tagħna. Fik mulej inqedu it-tama tagħna. Għall-Knisja sabiex fl-għażliet pastorali li tagħmel turi l-interess tagħha u biss il-ġid tal-bnedmin nitolbu. Għall-mexxejja tal-popli sabiex jarfu li l-imħabba bejn il-bnedmin tiġi dejjem qabel il-liġi u l-ġustizzja nitolbu. Għal dawk li għal ġid komuni kollhom jidħlu xogħol fil-ħdut u l-festi sabiex iqazzu l-jum bl-offerta tal-ħidma tagħhom nitolbu. Għalina sabiex narfu nifirħu ma' min jifraħ u nibku ma' min jibki nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. U Alla li ħlat kollox għal ferħ tal-bniedem jaqaf mal-poplu tiegħek miġbur fl-istennija tal-mejda li inti qed tħejji fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Imbirek inti mulej Alla tal-kawkib kollu, għax tiktubilek tajtna il-ħobs li nagħmlulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li mill-Israelin il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisralina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li bniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti jibnuk tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. L-Ispiritu Santu li bil-qawwa tiegħu ibnek tnissel fih dan il-Verġni Mqazza Marija iqaddes mulej dawn l-offerti li aħna qegħdin nagħmlu fuq l-altar tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru kemm inti tal-aġeb fil-ħajja tal-qaddis tiegħek. Imma li żjed illum fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija aħna nfaħru l-kobor tat-tiba tiegħek bl-istess sinnu taraddi l-ħajr li għamlitlek ibnek. Għax tassew ħwejġ kbar għamilt mad-dinja u xarrit fuq l-ħnina tiegħek bla tarf
meta ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek li biha tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna, ibnek Ġesu Kristu Sidna. Biħleq tajja kollha tal-anġli, ferħana għal dejjem quddiemek, iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 Muri Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewit, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewit. Qaddis tassew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġrad il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu bixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej u għam minn bejn l-imwitax u l-mulej kull irkopa tamil kull il-sin jistqar Ġesu hu il-mulej. Għalek aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nraddu lek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Joseph u Rose li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha, niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li huma minsija minn nieshom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp żewġa,
ma' San Ġwan Battista, ma' l-Apostli, ma' s-Saċerdot San Ġorġ Preka, ma' l-Qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tan huwa missirna, missier li jħobbna, missier li jgħadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna. Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna da kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajjin. Bil-mewtijek kif rid minnek li missir bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja u dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu li għalinna jienu il-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Ħen jindawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Bil-wieqfa ngħidu ringrazzjament wara tqarbin. Glorja lil Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lil Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lil Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbuk mulej biex kif tqawwina bi Kristu l-ħobs ħajtana, hekk ukoll tallimna bi Kristu li mgħallem tagħna, ħalli fit-tifkira tal-Verġni Mqaddsa Marija nitalmu l-verità tiegħek u naruha fil-għemil tagħna bl-imħabba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil Marija tal-Alla u tal-bnedmin, nula li żbaħanja bil-fer ta' qlub safin, Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.